Min jannar ta' din is-sena li lawn, il-Wildlife Rescue Team fi ħdan il-Nature Trust salva il-fuq minn 400 annimali li għajxu fis-selvaġġ. Matul din is-sena, it-team irċieva diversi telefonati biġġew salvati 287 anfut, 50 telefonata dwar friefet il-lejl, 30 asrieb, 13,000 kieren u 4 każijiet ikunu dwar xrus jew aħjar kif jirreferu għalih bħala l-ġurdien ta' geddum twila. Il-każijiet ivarjaw minn qniefet li jsibu ruħhom imweġġa jew feruti, xrus li jispiċċaw f'naħses jew imwaħla ma' kollha ta' kontra l-ġrieden, gremxul u iżgħat imweġġa u saħansitra f'kieren tal-baħar li nqabdu b'xi snanar jew marbutin ma' ħmiġ fil-wiċċ. Fil-waqt li ringrazzja l-volontiera, il-President tan-Nature Trust, Vince Attarst, Arma One News, l-Wildlife Rescue Team jinsab sodisfat li l-publiku illum sar aktar konxju dwar l-annimali ta' madwarna. Waqalinna li kien hemm żieda fin-numru ta' telefonati li daħlu fosthom anki dwar sriep li għalkemm ħafna jistmerruhom u jibżgħu minnhom illum il-publiku sar jirrapporta aktar. Qed ikonna żieda ovvjament li rajni anki ma' Malta kollha li interessanti li n-nies flok għadhom forsi jibżgħu m'għandhomx għalfejn, però qed iċemplu flok joqtluhom kif kienu jagħmlu qabel pereżempju jaraw xi serpu joqtlu, qed iċemplulna biex imorru niġbruh insalvawhom mbagħad nirilaxxaw x'imkien sejf. Fil-waqt li saħaq magħna kemm huwa importanti li wieħed iċempel fuq 9 9 9 9 5 0 5. Tlabna l-issur Attarst jgħidilna x'għandha tagħmel persuna meta tiltaqa' ma' xi esperjenza ta' annimal selvaġġ li jkun f'xi periklu. Importanti li ċempellinna fuq in-numru tal-emerġenza. Iżomm l-annimal jekk jista' f'post mudlam u ma jtexxej jiekol ftit ilma, sikemm niġu aħna il-volentira tagħna jiġu mal-ewwel diġu kif ġurnata stess u noħduha għand il-veterinarji qabel inkun nistgħu niddeċidu kif naġġew nirrilaxxaw jew nżommuh għal iktar kura. U affakkar lin-nies li huwa ksur tal-liġi li nżammu annimali selvaġġi bħal anfut bħala pets. Nature Trust tagħti servizz ta' salvataġġ ta' annimali selvaġġi li huma protetti mill-liġi u dan tagħmlu mingħajr ħlas.